ċansta jepal Valletta u Fontanella illi jirdoppja attinta Valletta bit-wieħed u 80 minuta lob il-player Mario Fontanella illi jeleb l-goalkeeper Namowski biex jagħmel l-iskor 2-2 u issa hija aktar attela u hija aktar diffiċli attinta Birkirkara illi jipprova jieħu xi ħaġa minn dan il-konfront hemmhekk nuqqas ta' attenzjoni minnaħa tad-difiża ta' Birkirkara fejn kienet skoperta għal kollox minn fuq n-naħa tal-lemin. U dan huwa l-gowl il-Libja Fontanella rebaħ ukoll dan it-trofew lill-Fallet ta' 12-1 fl-istorja tagħhom is-Superkup. Fontanella li daħal qabel hemmhekk Johnson. Meta d-duo Kaljeviċu Fontanella komplu jagħmlu ħerba mid-diviża ta' Balzan fejn wara l-bidlu l-ballum bejnietom kien l-ex Balzan Kaljeviċ li reġa' xiet fix-xifa. Fontanella zmarta l-Bogdan Katalin Kavrilla daqqa ta' ras dan tal-aħħar ikkonkluda fix-xibka għal skor finali ta' 5-6 bil-plejer tal-logħba 87 minuta lopu jasal ir-raba' gowl ta' Valletta meta Pena Beltran iżżel ismu fuq l-lista tal-iskorers b'xutt tajjeb li bih qelb lill-Sultana għal skor finali ta' 4-1. Bil-plejer Mario Fontanella ġie mwaqqaf il-kaxxa minn Aaron Agius bir-referee Etienne Manjon ordna penalti l-inkarika minnu Miguel Alba li tefa' fix-xibka. Talob Valletta viċin li jirdupja meta xut minn tarf il-kaxxa ta' Mario Fontanella ħabat mal-lasta l-wieqfa. Alano lejn Fontanella l-Valletta xut bid-dawra ballun għadda fil-pall.
Salu fu Valletta għamlu mxnej fejn kienna tini personali ta' Miguel Angel Alba li war li avvanza konkluda fi xiebka bxut fil-baċ. Valletta jina ta' u penalti meta Fontanella ġimwaqqa fil-kaxxa minn Antonio Orlando Macedo u Miguel Angel Alba ma fallix minn 11 metru biex kabbar il-vantaġġ belti għal 4 bxej. Għalhekk riżultat parti ta' u Valletta għamlu tlieta meta Mario Fontanella ġimwaqqa fil-kaxxa minn Keji Rose bi referee ordna penalti li minnu Matteo Picciolo ma fallix. We'll be right back.